Nsemmilkom u nilqakom għal intervista oħra minn din is-sensiela li qiegħed nagħmel isem id-Dipartiment tal-Malti ta' l-Università, sensiela ta' intervisti ma' kittieba Maltin li emigraw u allura huma kittieba u emigranti. Kif diġà rajna fil-intervisti ta' qabel din li se nagħmlu llum, l-emigranti li għażilna baqgħu jiktbu bil-lingwa tagħhom, appuntu il-Malti, minkejja illi ilhom għal snin twal jgħixu f'pajjiżi fejn il-lingwa predominanti hija dik Ingliża. Iltqajna sa issa ma' persuni illi jgħixu fl-Awstralja, fi stati differenti tal-Awstralja, iltqajna wkoll ma' xi ħadd illi jgħix fi Franza u llum se niltaqgħu ma' xi ħadd illi jgħix fil-Kanada li emigra lejn il-Kanada fis-snin 70. Se niltaqgħu mal-professur emeritu John Portelli. Illum 13 ta' frar 2025. John Portelli forsi huwa bis-sensiela ta' intervisti li għamilna sissa l-iktar personaġġ magħruf illi hemm f'din il-lista. Ir-raġunijiet huma tnejn. L-ewwel nett il għaliex John Portelli spiss jivvjaġġa lejn Malta u jqatta żmien twil hawn Malta. U allura huwa mxierek fiċ-ċrieki letterarji mhux biss tal-Kanada imma anka ta' Malta. Raġuni hija illi huwa kittib prolifiku u spiss ħafna insibuh jippubblika il-kotba. Kotba kemm ta' poeżija imma anka romanzi li fuqhom nitkellmu aktar il-qoddim. Barra minn hekk ix-xogħol tiegħu, ix-xogħol miktub bil-Malti, inqaleb għal diversi lingwi. Lingwi Ewropej imma anka lingwi oħrajn. John, jiena nilqak għal din l-intervista, ninsabu l-bot ħafna minn xulxin, kellna naturalment ninnegozjaw ħin komdu għatnejn li aħna. Imma u ila ġejja ħafna din l-intervista, imma fl-aħħar appuntu qegħdin hawn nagħmluha. L-ewwel nett, merħba bik, John. U grazzi tal-istadina, Manuel, u grazzi tad-daħla li għamilt. Napprezza. John, kif kont qed ngħid u anke kif rajna fl-episodji ta' qabel, aħna għażilna persuni li meta kienu jgħixu għaw Malta x'twieldu għaw u kibru hawn, kienu diġà imdaħlin fil-qasam artistiku, kellna nies li mhux biss fil-letteratura manka fid-dinja tal-ispettaklu li kienu mxirka sew. Imma minkejja illi għexu il-maġġoranza ta' ħajjithom barra minn Malta, f'pajjiżi fejn il-lingwa mhix Maltija, anzi, xorta baqgħu jikbu bil-Malti u inti wieħed minn dawn. Allura, bil-fost tiġini l-mistoqsija, mela inti kellek karriera akademika li naturalment waslitek biex tikteb xogħol akademiku u da xogħol akademiku kellu jkun bl-Ingliż għal raġunijiet ovvji ta' akkademja. Imma fejn tidħol il-letteratura għażilt naf li ktibt xi xogħol bl-Ingliż imma huwa l-minoranza fix-xogħol tiegħek. Għażilt li tkompli tikteb bil-Malti. X'inhi r-raġuni? Ir-raġuni għalija hija sempliċi u diretta għal raġunijiet politiċi. Jiġifieri jiena minn mindu kont żgħir kont napprezza l-Malti u kont nikteb bil-Malti. Ma jfissirx illi minix favur li nitgħallem lingwi oħra, fil-fatt itallimt 5 lingwi oħra, imma minn mindu kont żgħir ħassejt f'Malta il-bias kontra il-Malti u allura
meta tiġi għal dik li hija letteratura jiena iddeċidejt illi dejjem nikteb bil-Malti. Meta jiena tlaqt minn Malta fl-1977 biex nistudja għal-masters u għad-dottorat fil-filosofija Montreal, ovvjament ix-xogħol akademiku kif qed inti kollu rrid isir bl-Ingliż jew bil-Franċiż fil-każ tiegħi ma kien kollu bl-Ingliż. Imma jien xorta waħda bqajt nikteb bil-Malti. Kemm l-ittri kollha li kont nikteb dak iż-żmien lil tad-dar u lil ħbieb u bqajt nikteb il-poeżiji u essays bil-Malti matul dawk iż-żminijiet kollha. Jiġifieri ir-raġuni hija raġuni politika. U illum fil-fema tiegħi u jiddispjaċini ngħid hekk naħseb il-bajas huwa ħafna ikbar kontra l-Malti llum milli kien 40 jew 50 sena ilu. Għal għalija aktar ta' il-kwistjoni tal-bias. Inti tkun hawn Malta, imma naturalment tqatta ċertu żmien ovvjament il-Kanada. Il-Kanada x'kuntatti kellek jew qatt għandek ma' il-komunità Maltija? Jiena mela għext Montreal għal kważi 9 snin, għext Halifax, Nova Scotia għal 14 sena u l-aħħar 26 sena Toronto fil-provinċja ta' Ontario li hija l-ikbar provinċja tal-Kanada. Kull fej kont fittixt illi niltaqa mal-Maltin. Montreal kien hemm Maltin, ma kienx hemm daqs kemm hawn Toronto, imma kien hemm u kelli kuntatt magħhom. Halifax jew nkella anke fil-provinċja ta' Nova Scotia li hija provinċja żgħira. Il-popolazzjoni totali tal-provinċja ta' Nova Scotia dak iż-żmien kienet bil-kemm tilħaq iż-2 miljuni. U Halifax l-ikbar belt f'Nova Scotia, l-ikbar belt fil-provinċi marittimi kienet biss ta' popolazzjoni ta' 400,000. F'Nova Scotia kollu fittixt kien hemm biss xi 14 familja Maltija. 8 minnhom joqogħdu Halifax u darba fix-xahar bejn wieħed u ieħor konna niltaqgħu għand xulxin. So żammejt il-kuntatt. In-nuqqas ta' Malta u tal-Maltin ħassejtu l-aktar f'Halifax minn postijiet oħrajn. Għal naħseb raġunijiet ċari. Montreal kien hemm aktar Maltin, Montreal kont qed nistudja, Halifax kont qed naħdem u bdejt inħoss in-nuqqas aktar ta' Malta u tal-Maltin. U kienet waħda mir-raġunijiet għaliex kważi kull sena kont napplika biex immur postijiet oħrajn. Fl-1999 kelli offerta li immur nagħlem Simon Fraser University ġo Barnaby, suburb ta' Vancouver. Belt sabiħissima, l-Università fuq Olja, tara l-Fraser River, il-montanji, bellezza u belt sabiħissima. U Toronto, imma iddeċidejt li niġu Toronto fl-imkien mal-familja, l-mara żewġ tfal, minħabba li hawnhekk kellna ħafna aktar kuntatti mal-Maltin u għaw komunità pjuttost robusta u allura ħassejna li għandna niġu. U ma jiddispjaċinix, jiġifieri. Non, meta tgħid kuntatti mal-Maltin, daw il-kuntatti x'forma jieħdu allura? Mela, fil-każ ta' Toronto, fil-każ ta' Halifax kienet sempliċi, dawn l-14 il-familja, dawk li ma kinux joqogħdu Toronto ġieli nċemplu l-xulxin, l-oħrajn ta' Halifax ta' fint meta jkollna xi magħmudija jew jiżżewweġ xi ħadd
jew forsi xi eluq snin ta' xi ħadd nintaqgħu għall-ewwel tas-sena, ġieli nintaqgħu għall-milied, ġieli nintaqgħu għall-Eid. Dawk, Halifax. Toronto mod ieħor. Toronto għandek komunità bi-storja aktar twila u aktar organizzata. F'Toronto hemm area, naħseb inti għaddejt minna Manuel, jiġifieri l-erja qadima fej kienu l-aktar il-Maltin mill-1930 il-hawn kienet f'dik l-erja li l-lum tissejjaħ il-Junction, il-Junction minħabba li kien hemm it-trains jaqsmu ma' xulxin u f'nofs dil-erja kien hemm stazzjon tat-train bellezza, bellezza. Xi 30 sen ilu l-autoritajiet tal-belt iddeċidew li dan l-istazzjon bellezza iwaqqawh u jibnu, insomma. Fottew kollox għalija, jiġifieri, imma fil-junction hemm il-Maltin. Jiġifieri fuq triq Danda Street West, u mbagħad triq paralleli il-fuq, u aktar nisejjer nord tiġi mbagħad il-fuq mill-linji tat-tren. Il-Maltin kienu below the tracks, l-isfel mid-trains, u jibqaw sejrin sa Anet, u mbagħad mill-vant għal punent minn triq Kiel sa triq Ranimir. Dik kienet l-erja tal-Maltin. Isu għandek ngħidu aħna 3 kilometri skwerri, ok? Hemmhekk il-Maltin, il-qalba tal-Maltin hemm kienu. Fin-nofs ta' din il-qalba kellek il-Knisja, għad hemm il-Knisja San Pawl Apostlu li formalment hija imsejħa National Parish fil-provinċja, fil-dioċesi, fl-arċidioċesi ta' Toronto fl-1908 l-arċisqofta ta' iż-żmien li kien ta' discendenza Irlandiża McNeil waqqaf il-knejjes National Parishes, l-ewwel waħda kienet tat-Taljani Mount Carmel fejn ħafna Maltin qabel kienu jmorru hemmhekk qabel kellna l-Knisja tagħna fil-qalba tal-belt downtown. U dan il-parroċċi National Parishes waqqafhom mingħajr ma kellu l-permess tal-Vatikan. Imma kien jifhem il-bżonn ta' dawn il-parroċċi kemm għal raġunijiet reliġjużi kif ukoll għal raġunijiet soċjali għax il-knejjes kienu il-qalba ta' ħafna minn dawn il-komunitajiet. U dawn il-knejjes mhux biss il-Kattoliċi, imma anke il-Metodisti, il-Protestanti kienu ċentri għall-immigranti. ċarissimi, ġifiri jena fittixt fl-arkivi ta' dawn il-knejjes mhux biss Kattoliċi u ċar kienu jgħinu ħafna l-immigranti, jgħinuhom soċjalment bil-flus u anke jalmuhom il-lingwa Ingliża. Ġifiri fil-qalba tal-junction għandek il-Knisja. Umbagħad kien hemm il-gazini, il-clubs. L-aqdem gazin li kien hemm huwa il-Maltese Canadian Society of Toronto li twaqfet fl-1922 illi illum m'għadix teżisti waqfet xi 10 snin ilu. Imma mbagħad faqsu gazini oħrajn għandek il-Melita Soccer Club li ħafna minnhom kienu parti mill-Hiberians Club, u mbagħad ingħaqdu mal-Melita Soccer Club, qed tieħu pjaċir Manuel, jiġifieri il-Pagun anke Toronto wasal sewwa. U mbagħad kien hemm il-Malta Band Club, il-Gozo Club, kien hemm il-Club tal-Boċċi, il-Boċċi dawk li nagħmlu Malta, jiġifieri. Dawk prinċipalment il-gazini li kienu f'dik, u mbagħad kien hemm il-ħanut il-Malta Bake Shop li ilu ħanut immexxi mill-Maltin mill-1924. Kien grocer, mbagħad sar ħanut ta' żraben, mbagħad sar grocer, mbagħad sar kafetterija, imbidel
il-sit u issa hemm Lawċi ċali u l-mara tiegħu Antoinette Buttigieg minn Nadur. Jiġifieri dak meta tnejdu l-kuntatt, il-kuntatti huma permezz ta' dawn laqdiet. Okay? Ovvjament l-ikbar waħda kienet dak iż-żmien fil-ħamsinijiet, sittinijiet, sabajnijiet, anke tmenijiet kienet il-Knisja. Jena per eżempju, aħna ġejna fl-1999 Toronto għal-festa ġifiri għedin nejdu il-festa ta' Doluri fis-sena 2000, sawa f'Marzu 2000, mort il-Knisja kien kunem qoddisa qabel il-purċissjoni. Il-purċissjoni u qoddisa wara il-purċissjoni. Il-Knisja mimlija darbtejn daqs bajda, ġifir il-Knisja tesa xi 650. Għal-purċissjoni darba ekkalkolajt bej wieħed u ieħor kien hemm il-fuq minn el-fruħ. Ġifiri, John, din atturi li għal żmien twil il-Knisja baqgħet iċ-ċentru. Ovvjament il-Knisja kellhom l-affarijiet tagħhom, il-Legion of Mary, l-Azzjoni Kattolika, il-Scouts, il-clubs ta' Zazax, mbagħad jorganizzaw outings, imorru kazinos, l-emmulaw, ikliet ta' xjuħ, laqat ta' xjuħ darba fil-ġimgħa, bħal kull parroċċa oħra jiġifieri sewwa. U mbagħad għandek is-sala. Isfel taħt il-Knisja hemm is-sala u fis-sala jsiru id-dances u l-ikliet għal-festi jorganizzaw il-festa ta' San Pawl, kienu jorganizzaw il-festa ta' Santa Marija, il-festa tal-Vitorja. Il-festa tal-Vitorja jina fl-1999 niftakar sew bil-purċissjoni u bil-banda jiġifieri. U mbagħad għandek mbagħad hemm laqdiet l-oħrajn illi m'għandhomx gazin fejn jiltaqgħu. Għandek laqda tal-festa ta' San George, laqda tal-festa ta' San Gaetano, laqda tal-festa ta' Santa Marija, laqda tal-festa tal-Vitorja, u dawn mbagħad jorganizzaw tagħhom. L-ikbar waħda minn dawn hija laqda tal-festa ta' San George. Għax hawnhekk imbagħad il-qriema u l-Awċin jiġu flimkien jorganizzawa ġo sala, ħafna drabi kienet sala tat-Taljani jekruha Rizzoħol, u bej wieħed u ieħor ikun hemm bej 500 u 600 ruħ għal din il-festa, jiġifieri. Tkun lejliet u l-għada jkun hemm. Mbagħad għandek il-Gażini, il-Melita Soccer Club u il-Malta Band Club, ishom gażini tal-banda jew tal-futbol bħal ta' Malta. Anke d-dekor ġewwa jiġifieri u bil-bar u tista' tieħu burger u tista' tixtri l-pastizzi u l-qassatat u t-timpana, eċċetera. Mbagħad jorganizzaw affarijiet kulturali, affarijiet ta' kant. Dari wkoll fil-Knisja kienet prominenti ħafna fis-60 u 70-ijiet, fil-fatt dal-aħħar f'arkivju sibt l-scripts ta' drammi li kienu itellaw fil-park tal-Knisja. Dal-waqt nikteb xi artiklu fuq u Manuel naseb da ikun jinteressak, sawa? John, Ġifieri dawn huma l-kuntatti, imbagħad ovvjament in-nies jintaqgħu mal-ħbieb tagħhom ukollu, speċi ta' fint il-Mostin, il-Melliħin, l-Awċin, ir-Rabtin, u l-ħbieb li kienu ġew magħhom joftit warahom joftit qabilhom mill-istess raħal jew belt u jibqa' f'kuntatt ma' xulxin. John, semmejtilna diversi attivitajiet illi kienu jsiru jew għadhom isiru minn daw laqdiet tal-emigranti Maltin. U l-aħħar semmejtilna anka id-drammi. Imma attivitajiet letterarji. Kien ikun hemm mela. Hu paċenzja, qabel tweġibni, ħalli ma nwaqfekx. U barra li ħatejli dwar attivitajiet letterarji. Barra ent, kien hemm kittiba oħra bħalek emigranti Maltin li komplew jikbu meta kienu il-Kanada. Iva, ħanibda minn tal-aħħar.
Okay. Kien hemm kien hemm u mhux kittieba biss, kien hawn diversi artisti il-Kanada. Okay? Um, ma tantx nafu ħafna fuqhom imma għandi affarijiet miktuba dal-waqt ħajjiġu ippubblikati dal-waqt Manuel. Fix-xarejn li ġejjin wieħed minnhom se joħroġ. Mela, kittieba barranin, kittieba Maltin li kitbu bil-Malti imma ukoll bl-Ingliż għandek Dr. John McAuliffe li kien awċi mir-Rabat Għawdex. Dan kien qed jistudja għal ġiżwita fl-erbanijiet u fil-bidu tal-ħamsinijiet ma baqax imma eventwalment għamel id-dottorat u fis-sittinijiet ġi il-Kanada British Columbia, ok? Vancouver. U kun jallem Nelson University illum ma diċ teżisti għax inaqdet ma' università oħrajn u formaw università oħra kbira. Dak għandu żewġ kotba tal-poeziji, jena għandi. Kien jikteb bil-Malti imma li jippubblika huma bl-Ingliż. Okay? Kien hemm ħuħ ukoll Dr. Paul McAuliffe li wkoll kien qed jistudja l-Ġiżwita, studja Franza, studja l-Belġju, kellu xeħta jistudja l-antropoloġija u s-sosjoloġija imma eventwalment ġab id-dottorat minn Franza fl-etika, fil-filosofija u kien jgħallem il-filosofija fl-Università Laval Quebec City. Fejn waqqaf u mexxa The Center for Applied Ethics. Sibt l-artikli kollha tiegħu, il-kotba tiegħu, memoirs ta' meta miet u daw l-affarijiet. Mid-żgħir fl-early 70s, ok? Dak sa fejna fien ma kitibx pożiji, imma ħuħ John McAuliffe kien jikteb. Umbagħad kellhom neputi tagħhom, Joe Ruggier. Joe Ruggier miet xi 6 snin, 7 snin ilu. Joe kien sena jew sentejn iżar minni, kien kollum jaffillu għandu xi 69, jiġifieri. Joe kien sena jew sentejn warajja jistudja għal baċellarat honors fl-Ingliż warajja. Imma kien jikteb bil-Malti. Jiġifieri jiena qegħdet jgħid it-toga li kienet il-ġurnal tal-istudenti universitarji darba fis-sena kienet toħroġ il-ġabra letterarja u jiena sentejn minnhom qegħdet jgħidha jien. U Joe Ruggier u għandi dawn għad għandi l-kopji. Joe Ruggier fit-tnejn kellu pożiji bil-Malti u pożiji bl-Ingliż. Jiena bqajt kuntatt miegħu, baqa' jikteb bil-Malti imma kważi l-pubblikazzjoni tiegħu huma kollha bl-Ingliż. Imma bil-Malti qaleb u pubblikati ħafna xogħlijiet ta' Dunkarm u qaleb żewġ kotba sħaħ tal-poeżiji ta' George Borch. Okay? Mill-Malti għall-Ingliż. Jiġifieri il-Malti kien jafu so. Jiena l-pubblikazzjoni tiegħu għandi kollha, naħseb għandu xi 18 ktieb tal-poeżiji, jiġifieri. Ġifieri, dawk huma l-kittieba li naf li kien hawn hawnhekk. Issa nies jiktbu, kien hawn nies oħrajn jiktbu, imma mhux letteratura. Għandek l-aħbar kien waqqafha u mexxija George Mallija minn ħal-Qormi li kien pulizija irtira wara 25 sena xogħol u ġab il-baċellarat fil-teorija tal-politika minn York University u beda jmexxi din il-ġurnal. U l-ġurnal kienet 90% esklusivament bil-Malti. U kien jikteb l-editorjali u kien jikteb l-artikli. Jiena meta ġejt sakemm il-gazzetta waqfet f'kull ħarġa kien ikolli il-paġna tiegħi kont nikteb xi ħaġa fuq il-Maltin jew xi essej ieħor sewwa. U kien hemm ieħor li kien jikteb ħafna kien ċertu Gianni Bonnici minn Ħalluqa. Gianni ilu naħseb xi 15 sena mejjed kellu sow fuq it-tmeninijiet kien idoq il-banda, kien idoq it-tambur. U Gianni kien jikteb mhux biss dawn l-essays, imma Gianni kiteb xi drammi fares
U kiteb ukoll novella, mhux novella x'ngħidu, bl-Ingliż ngħidula novela, jiġifieri romanz qasir, fuq ħajja ta' waħda emigranta sibtu dal-aħħar ukoll f'arkivju dan il-ktieb tiegħu Gianni Bonnici. U dak Jiġifieri publikat bil-Malti ġoni ġifiri. ippubblikat bil-Malti iva blajnuna ta' David Vella. David Vella huwa ieħor, huwa avukat, imma David Vella huwa eh, is-sit ta' kumpanija hawnhekk tal-irħam minn Malta dik il-kumpanija tal-irħam il-mosta mill-imġar. Insomma, kumpanija tal-irħam. Il-mosta qabel tiġi għal Pama, Java. Hemmhekk hemm kumpanija tal-irħam, waħda minnhom ma niftakarx eżax kien jisima, imma ġiel intqajt miegħu David. David kien jissapportja ħafna il-proġetti kulturali, artisti Maltin, hawnhekk xi tnejn tlieta, wieħed minnhom Kalleja, liħor Joseph Muscat, it-tifla ta' Kalleja wkoll. U David waqqaf isu magazin pulit ħafna flashy ngħidlu jiena li kien joħroġ darba kull 3 xhur jew darba kull 4 xhur, imma wara 3 snin, 4 snin dan waqaf, ma komplix. Kien hemm gazzetti oħrajn, kien hemm il-Malta Star li kien joħroġ George Bonavija minn Windsor għal xi 4 snin biss li kienet bil-Malti u waqfet, kien hemm il-Malta Herald li kienet toħroġ Toronto sena, sentejn u waqfet. Daw kollha qabel l-aħbar jiġifieri sewwa, u kien hemm ieħor bħalissa qiegħed hawn qudiemi nista' ngħidlek hawn Maltese Forum. Jiena għandi il-back issues kważi kollha, dan l-aħħar waħda kienet Spring 1985, volume number 11. Jiġifieri dana beda 74, 73 beda, u dan kien Malti u Ingliż kienu orrajt jgħin jiġifieri kull 3 xhur 4 xhur, ovvjament kollox it-tajpjat fuq stencil sewwa, u kienu kollu il-permess jirriproduċi novelli minn Malta u poeżiji minn Malta u essays minn Malta u ta' Gianni Bonnici u għadan it-tfajla li ħabbet. Tara? Tejjeb żgħir, nista' ngħidlek ta' 97 paġna, u dan huwa Gianni Bonnici. All right? So, dawn dal-aħħar kemm ili hawn qed infittex kont insejt kemm kelli affarijiet fl-arkivji tiegħi jiena u jiġifieri ta' fint. Firri waħda l-essays li rrid nikteb issa huwa fuq dawn il-ġurnali u dawn il-magazines. Ma jiġifieri attentat ta' kultura bil-miktub kien hawn, mbagħad kien hemm id-drammi, ovvjament, issa jiena li l-banda wkoll hija kultura, jiġifieri kien hawn ukoll bandisti hawn li jikkomponu. Sewwa, u kien hawn is-Sur Mast Gawċi illi għandhom kull sena jagħmlu il-kunċert għal memorja tas Sur Mast Gawċi. Minna li hemm irħal ġdid dak kien Manuel mhux u il-banda twaqfet xi 72, 73 u sissa għada tkampa. Imma kien hemm attentati oħrajn ukoll, jiġifieri jien għandi evidenza illi id-drama jew drammi serji traġedji jew fares kienu jagħmluhom fis-sala taħt il-Knisja ta' St. Patrick's downtown Toronto. Okay? Downtown Toronto fej kien hemm il-qalba tal-immigranti dawn qegħdin ngħidu 1910 sa 1930, u mbagħad bl-1930 meta twaqfet il-Knisja, il-maġġor parti tal-Maltin li kienu fil-qalba tal-belt downtown imxew għal junction normali. Okay? Normali. U mbagħad meta saru jifilħu aħjar, telqu il-bin il-qadim u morru il-barra fis-saber biex jixtru dar aktar lussuża biex kbir, imma mbagħad il-komunità bdiet tinfirex u f'xi sens
tisfratta, jiġifieri bħalma jiġri dwar kull komunità meta ekonomikament imorru tajjeb is-sens soċjali jonqos. Is-sens Jon, ta' naturalment daw id-drammi li semmejt kienu jisiru bil-Malti, le? kien isiru bil-Malti, iva, jina għandi l-minuti ta' St. Patrick's. St. Patrick's u Mount Carmel kienu għadhom hemm downtown, żewġ knejjes back to back wara xulxin. Mount Carmel kienet National Church tat-Taljani minn 1908, illum immexxija mill-Kattoliċi Ċiniżi għax it-Taljani marru postijiet oħrajn. Imma da jisimha Mount Carmel. U St. Patrick's kienet il-parroċċa tal-Irlandiżi u t-Tedeski, il-Ġermaniżi. U ż-żewġ knejjes kienu mmexxijin mill-patrijiet Redemptorists. Okay? Redemptorists. U din l-evidenza li jena sibta fil-arkivji tar-Redemptorists fejn jgħidlek ċertu żminijiet kienu jagħmlu it-teatri, etc. Fil-fatt, fil-1924, meta Gonzi u miegħu kien hemm il-Monsinjur Isqof George Caruana li dak iż-żmien kien Isqof Malti imma f'Porto Rico, okay? Daw għandi litri. Kien mar miegħu mal-Isqof Gonzi kien mar għal Eucharistic Congress 1924 Chicago. U Gonzi rrit jiltaqa' mal-Maltin ta' Toronto, ta' Detroit u ta' New York. U hemm id-dettalji laqgħuh tawh rigal ta' deb, insomma, għamlu serata, kellhom il-palk, eccetera, insomma, ta' fint. Kollha fis-sala ta' St. Patrick's. Jon, semmejt daw l-affett, imma bdejt tuża il-passat, qed nieħu l-impressjoni li ħafna minn daw l-inizjattivi spiċċaw. Il-park madux isir, xej. Spiċċa għal kollox. Il-park spiċċa għal kollox. Attentat letterarju kien hemm għandi il-programmi xi wieħed jew tnejn. Fis sena 1975 jew 76 xi sena jew sentejn qabli il-kittib Malti li kien huwa skolar tal-Arbi u issa dal-aħħar irtira imma kien professur tal-Arbi fl-Università ta' Leeds, imma dan Dionysio Aġġuż, ma nafx inti għadċint għajt mal-kitba tiegħu, kellu ktib il-jieli fid-deżert, poeżiji sbieħ miktuba meta u kienet jistudja mal-Ġiżwiti fil-Università San Joseph Beirut. Mbagħad minn hemm kien beda jistudja teoloġija Aleksandria u mbagħad wara ma baqax u ġie lura Malta u kien jgħallem id-Della Sal. Right? Imma fis-75 jew 76 mbagħad iżżewweġ u emigra għal Toronto fejn għamel id-dottorat fl-istudji medjovali imma tal-Vant Nofsani. Kien l-Arbi kien jallem l-Arbi l-ħin kollu għaw, Toronto, letteratura u koll, u kien jaf it-Tork, etc. Dionysio kien waqqaf għaqda f'xi l-81-82 jien dak iż-żmien kont qed nistudja Toronto, kont nikkomunika miegħu ġieli ġejt naraħ Toronto u hu ġieli ġej għandna Montreal u kien ipprova jorganizza dawn is-serati letterarji fis-sala tal-Knisja ta' San Pawl. Imma ma damux ħafna, ma damux ħafna Manuel. Jon, daw l-inizjattivi ħafna minnhom. Irrid insemmi xi ħaġa oħra li nsejt, skużi, il-Bank of Valletta li għalaq ngħidu aħna jinnaf 2007, 2008, kemm damaw kull sena kien jagħmel il-Bank of Valletta Concert. Il-banda mbagħad jistieden xi kantant jew kantanta minn Malta u mbagħad kien joqraw xi poeżiji bil-Malti.
Imma dak meta l-bank għalaq spiċċa wkoll. Mela, li kont se ngħidlek huwa da, daw id-diversi inizjattivi li kienu jsiru u li spiċċaw issa, Mhm. parzjalment forsi ġew Eġiptni, fis-sens li malli l-emigranti Maltin saru aktar finanzjarjament affluenti bdew jiċċaqalqu, bdew Iva, jinfirdu. Imma jew jinfirxu. jinfirxu kollox sew. Mm. Imma kif tispjega l-fatt allura illi daw l-inizjattivi kollha semmejna klabs tal-futbol, semmejna kazini tal-banet, semmejna ma nafx kemm il-ġurnal u kemm il-gazzetta. Saħan sitra bank ma ħalli għadik. Ma Bank kena tnejn, terġa, il-midmet kienaw u kol, mela, terġa, il-midmet kienaw u kien joffri borza ta' studju, scholarship, għal xaħat li ħajibda l-ewwel degree ta' oriġini Maltija. Jiena kont għal xi żmien kont aġġudikatur ukoll. mela, li kont se ngħidu għadan. Min barra l-affluenza, kien hemm naf kriżi ta' identità għalfej da kollu spiċċa. Ara, naħseb li hemm żewġ affarijiet. Da kollu spiċċa il-banda għadha teżisti. U l-Melita Soccer Club għadu jeżisti. U l-Malta Bake Shop għadu hemm u l-Knisja għada hemm. Ġifieri dawk huma erba'. Jekk jitnaqru minn dawk jibda jonqos ħafna ħafna aktar. Ok? Bħalissa l-Knisja m'hemmx assis Malti, hemm kappillan minn tagħna ħafna minnu fil-land imma donnu fem il-komunità Maltija u l-bżonnijiet tal-komunità Maltija u jkun hawn assisin oħrajn Maltin f'xi parroċċi illi immorru jgħinuh il-ħadd. Ok? Imma l-parroċċa għadha hemm. Issa, in-numru naqas ħafna Manuel. In-numru naqas ħafna għax il-miss imutu. L-ewwel ġenerazzjonijiet imutu. Ok? Hemm fit-tieni ġenerazzjoni involuti kemm fil-Knisja u fil-Melita Soccer Club u fil-Malta Band Club. Imma n-numri qed jonqsu, dejjem jonqsu. Emigranti ġodda minn Malta ma jiġux. Il-Maltin morru l-Ewropa qegħdin u mhux hekku. Ekku, Kieku jien fis-77 kelli l-opportunità li mmur l-Ewropa kont immuru. Ara, jiena ġejt għax kelli borza ta' studju mill-Gvern Kanadis. Jiena idealment xtaqt immur l-Ingilterra, ma kellix flus. U biex tikkompeti għal borza ta' studju l-Ingilterra, tkun Malti, il-borzi ta' studju kienu jmorru għal xi tabib jew avukat. Jiena kont la tabib u laqas avukat. Ekku. Filosofija, minn sajtik il-flus biex tistudja filosofija. John, Malta imma, l-Ingilterra. John, imma, Dika waħda, it-tieni ħaġa i jiddispjaċini ngħid. Fost il-komunità Maltija minkejja dawn l-affarijiet kollha u għatem element ta' xi identità. Imma l-ikbar punt ta' identità għalija huwa l-ilsin Malti. U l-emigranti Maltin Toronto fil-Kanada ma tantx taw kas għall-ilsin Malti. U meta jintilef l-ilsin, tibda tintilef parti kbira mill-identità, Manuel, mill-identità. għalix ma natax l-importanza, għalfej ma sarx bħalma għamlu komunitajiet ta' emigranti minn pajjiżi oħrajn allura. Huma jgħidu għax in-numri, huma jgħidu għax in-numri ma kinux kbar ħafna. Huma hekk jgħidu. Imma jiena Halifax kemm kien hemm Maltin? 14. It-tfal tiegħi tnejn li għandi, id-dar dejjem bil-Malti kellimtom. Orajt, il-mara Maltija u dejjem tkellimnihom bil-Malti. Anke jekk huma it-tifel għandi storja. Xar wara li beda l-iskola meta kellu 5 snin, ġilura mill-iskola, kellimtu bl-Ingliż
kellimtu skużi bil-Malti u rispondini bl-Ingliż. Għall-ewwel darba rispondini bl-Ingliż. Għetlu daxkien, mux bil-Malti. Għalli ċarru tont. Għalli il-Malti l-iskola ħadd ma jitkellmu x'importani għal-Malti. That's it. Imma jien xorta u l-mara wkoll għajna nitkellmu dejjem bil-Malti. Illum it-tfal jirringrazzjawni. Meta kellu mbagħad 9 snin u mxejna minn Subborg għal belt propja ta' Halifax fejn fl-iskola tiegħu kellu xi 30 lingwa differenti, ok? U fl-iskola fejn marru hawn, il-high school, l-iskola sekondarja ta' 2000 student u studenta, kellhom xi 60 lingwa differenti, jiġifieri din hija normalità Toronto. Darba minnhom ġilura d-dar, da kien wara li ġew l-emigranti refuġjati mill-Kuwait fi żmien meta x'ismu Saddam Hussein invada l-Kuwait u ġew salt minnhom Halifax u kienu fl-iskola tiegħu u ġilura d-dar f'xi 3:15 u kellimni bil-Malti u jiena biex nitnejja ketlu mela l-Malti għadu tajjeb għalik. Li biddilt il-fema, għetlu xġara. Għalli, illum għamilta ta' interpretu, interpretu ta' 9 snin. Għalli mela, għalli s-surmas tinduna illi jiena u dawn it-tliet Kuwejti li kellu fil-klassi tiegħu kollu jitkellmu ma' xulxin u ma jitkellmu bl-Arbi u jitkellem bil-Malti u sabu tarf jikkomunikaw. U li ġew il-ġenituri ma kienu jafu kelma bl-Ingliż u jiena kont l-interpreter. Għalli l-Malti importanti, mhux importanti. U minn dak iż-żmien imbagħad beda jaqra u jifhem bil-Malti. Ġifieri illi rrid ngħid jien huwa min irid jagħmel enfasi jista' imma jiddispjaċini ngħid fil-forma mentis tal-immigranti li ġew fil-ħamsinijiet is-sittinijiet u anke forsi dawk li ġew fis-sebgħinijiet bħali, il-forma mentis kienet kolonjali ħafna. Tipprova taħbili inti Malti u tidentifika ruħek ma' kultura Ingliża biex inti timxi aktar il-qoddim. Imma dan huwa ir-razzizmu impliċitu li jeżisti fil-Kanada. Jiġifieri, jiena intervistajt nies fid-disajnijiet illum mejta illi jew huma meta kienu żgħar jew l-ġenituri tagħhom kellhom jitpretendu li huma protestanti biex isibu xogħol ma' kumpanija li kienet timpjega biss il-protestanti. Dawn qegħdin ngħidu 1940s, 1950s, Manuel ta' jiġifieri tifhem, jiġifieri minna ħal-oħra m'għandihomx tort għax dan jiena naf stejjer oħrajn ta' Maltin marru l-iskola, ħafna minnhom kienu jmorru fl-iskola fl-erja tal-Maltin Saint Cecilia, Santa Cecilia. All right? L-iskola u hemm il-Knisja Santa Cecilia wkoll. Jiġifieri qabel kien hemm il-Knisja tal-Maltin, Santa Cecilia diġà kienet hemm. Rib xulxin. U għandi evidenza li l-kappellan ta' Santa Cecilia u l-kappellan tal-Maltin kienu jaħdmu flimkien, etc. All right? U jorganizzaw anke affarijiet flimkien. Santa Cecilia kienet parroċċa Irlandiża. Fej konna l-Maltin il-Junction kienu Irlandiżi u Lut. Ok? L-aktar. Fil-fatt fl-erja wara l-Knisja għatem Knisja żgħira illum dar Knisja Baptist. U għatem sinagoga illum memorabilja biex ngħidula hekk, isa mużew tiftaħ darba kultant, hija sinagoga fl-erja fejn kien hemm il-Maltin, eżatt, ok? Li kontet ngħid, kienu jmorru l-iskola Santa Cecilia u l-iskejjer kienu jikkomplenjaw li dawn it-tfal ma jafux bl-Ingliż. Ġifieri twildu għaw, jitkellmu bil-Malti u jmorru l-iskola u ma jafux bl-Ingliż. U dika kienet tot kontrihom. Issa jiġifieri biċċiet mill-karattri tiegħi fil-romanz kulħadd barra fajża huma avras karattri minn dawn in-nies li ntqajt magħhom jiena, jiġifieri. Okay. John, ħana qlef ftit il-kliem. Jiġifieri il-risposta għall-mistoqsija hija daqsxejn komplikata, Manuel, imma
hemm l-element pro-kolonializmu Ingliż. Ħaġa waħda ngħidlek, storja minn tiegħi. Jien kull meta mmur il-gażini tal-Maltin, dejjem nitkellem bil-Malti. U dejjem kważi ikun hemm xi ħadd iwaqqafni jgħidli inti professur titkellem bil-Malti għax ma titkellimx bl-Ingliż. U jien biex daqsxejn satiriku forsi tinweġġa' ngħidlhom, anzi għax professur nitkellem bil-Malti. U dik ta' fin tal-jom tistona. Għanni naqilbu li mankax il-ħin diġa fassew. All right. Sawdu nibqgħu nitkellmu fuq l-emigrazzjoni, imma ħalli mmorru ftit iktar għal John Portelli il-kittib. Okay. Inti kont diġà tikteb qabel ma iddeċidejt illi temigra. Iva. L-ewwel poeżija pubblikajli Mario Azzoppardi fil-Polz. Sewwa. Eventualment emigrajt u qed nisimgħu dawn l-aneddoti illi u l-informazzjoni li qed tgħaddilna dwar il-ħajja ta' emigrant biex ngħidu hekk fil-Kanada. Li mhijiex wisq differenti mill-ħajja ta' emigranti li rajna ngħidu aħna fl-Awstralja. Il-punt però illi xtaqt niddiskuti issa huwa iktar qrib John Portelli il-kittib. Kieku ma emigrajtx, x'differ timmaġna li kien ikun hemm fil-kitba tiegħek? Jiġifieri fi kliem ieħor qed insaqsik x'effett kellha l-emigrazzjoni fuq il-letteratura tiegħek? Ara, ħankun sinċir ħafna. Ma rridx inkun traġiku, ma ħankun sinċir. Li kieku ma emigrajtx, ma naf kemm kont sendum ħaj, Manuel. Dika number one. Jiġifieri, sewwa, għax id-depressjoni u d-dwejja li kelli bil-provinċjaliżmu ta' Malta anke fl-1977 kien insopportabli. Ok? Nifqu hemm. Issa. Ma nafx, l-influenza ta' emigrat influenzatni enormi fil-kitba tiegħi, assolutament enormi, enormi. Kif? Imma jiena wkoll fl-essays akademiċi li ktibt argumentajt illi anke jekk wieħed ma jitlaqx minn pajjiżu, wieħed jista' jesperjenza forma ta' eżilju jew emigrazzjoni f'pajjiżu stess. Ħanejlek xi ħaġa illi forsi tissorprendik, imma dina biex nargumenta liha hemm bżonn illi naqra u nanalizza ħafna. Okay? Jiena naħseb Francis Ebeyer li huwa minn ħaddingli u trabba ħaddingli, jiena mosti, le, mhux bħali, jiena mosti u meta kellit minn snin emigrajna għal ħaddingli. All right? Imma naħseb mhux qed iqabbel il-kitba tiegħi ma ta' Francis Ebeyer, okay, biex nkunu ċerti. Imma kellna esperjenza simili li trabbejna ħaddingli u t-tnejn li aħna ma ċettajniex il-provinċjaliżmu u l-konservatizmu ta' raħal żgħir f'Malta. Okay? F'dan is-sens naħseb li Francis Ebeyer kien emigrant f'xi sens eżiljat mir-raħal tiegħu żgur. Mir-raħal tiegħu żgur. Illi raħal tiegħu għalih kien jissimbolizza il-konservatizmu u r-riġidità ta' missieru li kien surmast tal-iskola. Ok? Se jena missieru niftakru joqgħod faċċata tal-Knisja ta' San Dominku. Ċumbat minn ħaddingli marru r-Rabat. Ok, missieru u emmiet niftakru kien fil-kantuniera faċċata tal-Knisja ta' San Dominku ir-Rabat. Ma jena naħseb illi per eżempju fl-ewwel romanz tiegħu In the Eye of the Sun li keteb bl-Ingliż u xek Oliver Frigieri qalbu għal-Malti, naħseb huwa każ
eċċellenti ta' wieħed illi qed jgħoddilna illi hu jħossu eżiljat u emigrant mir-raħal tiegħu, mid-drawwiet ta' tzijiet, eċetera, eċetera, eċetera. Ok? Ma ninsawx illi Francis Eber kien beda jistudja għal tabib għax missieru naħseb sfurzaħ. Umbat ma komplix, umbat mar ġurnalista mar Reuters il-Libja. Ġifiri, essa. Mela, forsi kiku bqajt Malta u bqajt ħaj, dan l-element naħseb kien joħroġ, kien joħroġ. Fil-fatt, fil-kitbit tiegħi li huma pubblikati fl-ewwel ġabra tiegħi bejn żewġ dinjiet, dak huwa l-ewwel parti miktubin qabel l-1977 u t-tieni parti mis-77 sa l-2000. U l-ktieb ħareġ 2001 is-sapportjat mill-finanzi tal-Bank of Valletta u l-flus li qlajt $2000 tajtom il-Knisja tal-Maltin biex namlu chairlift għax xbajt nara Maltin anzjani fuq siġġu jirfaqhom fuq siġġu biex nizluhom mill-Knisja għal dak. U għamilna chairlift b'dawk il-flus. Ok? Mela. Xieħut jgħidu li inti kapitalista, mara mor ġibt il-flus mill-bank, tilhom ma jiena ġibt il-flus mill-bank. U l-flus fejn marru? Reġgħu marru fil-komunità. Ok? Dak kien il-ħsieb tiegħi. Mela, fl-ewwel parti, dak li nkitbu qabel l-1977, tara hemm element naħseb ta' eżilju ukoll. Speċjalment f'dik il-pożija waħda mill-itwal xi żewġ partni jisimha iċċafċaf il-baħar. Amin, ċarissima jekk trid naqra jilek u jkollok l-evidenza. Ġifieri dik diġà kienet tema għalija li esperjenzajt Malta. Ovvjament, meta jiena sifirt, esperjenzajt l-emigrazzjoni b'mod ieħor, mod ieħor, sawa, mod ieħor. U dan il-mod ieħor kif influenza l-kitba tiegħek? Influenzani ħafna, assolutament ħafna. Ħafna għax bdejt nesperjenza elementi ta' nuqqas ta' libertà u element ta' eżilju u xi forma ta' razzizmu u imwarrab illi kont diġà bdejt nosserva fl-esperjenzi tiegħi f'Malta. Okay. Manuel, jiena kont kofundatur u jew msieħeb ħafna mal-Xirka Ġustizzja Soċjali. U min kien imsieħeb ma' Xirka Ġustizzja Soċjali l-Università konna dak li l-Ingliżi jgħidulhom outcasts. Okay? John, ftit għaw nies li jafu jew jiftakru din ix-xirka jidinna xaġa fuqha. Ix-Xirka Ġustizzja Soċjali kienet jiena bdejt l-Università fl-1972. U f'dik is-sena twaqfet ix-Xirka Ġustizzja Soċjali minn grupp ta' studenti li konna influenzati ħafna minn ħsieb xellugi. Ħafna minna konna studenti ta' Father Peter Saracino Onglot. Ok, mhux kollha, imma konna studenti ta' Father Peter Saracino Onglot. U konna studenti mill-Fakultà tal-Arti imma anke studenti mill-Fakultà tax-Xjenza. U waqqafna din ix-xirka blan li niddiskutu u nippromovu ideali xellugin għal l-istudenti ta' l-Università. In-nies kien hemm Mario Vella, li eventualment mbagħad kien sar president tal-Labour Party, okay? Kien hemm Giuseppe Xkembri, l-lum professur tal-arti u xek, li eventualment. So, Mario Vella kien mar jistudja l-Ġermanja, liħor kien mar jistudja ir-Russja. Kien hemm Evaris Bartolo li mar jistudja l-Ingilterra u l-Amerika. Kien hemm jiena li spiċċajt il-Kanada. Kien hemm Joe Kauki li baqa' Malta kien mal-grupp ukoll. Kien hemm Mary Darmanin, l-professura tal-edukazzjoni l-ex mara ta' Alfred Sant. Kien hemm Marjem Farrugia, kienet spiċċat għallima b'studenti tal-special needs, l-lum irtirata, jiġifieri. Għadni li komunika maħħa bil-messenger u da. Kien hemm oħrajn, kien hemm Vella, mix-xjenzi, kien engineering,
U John, konna niddaqqa u niddiskutu, naqraw Marx, il-Platon, u niddiskutu, imma kena konna tikkati u bit-tabella. Ġifiri, la konna mal-grupp tan-nazjonalisti, laqqas konna mal-grupp tal-Labor. Right? Mintof kien jajjarna li aħna komunisti aktar mill-komunisti. Ok, alright, għalija. Imma minħabba dan, meta jiena spiċċajt, ok, sibt xogħol Savio College għax kienu jafuni trabbejt ħaddingli u kont involut ħafna fit-teatru u kont norganizza ħafna serati letterarji kull 4 xhur għand is-Salesjani ħaddingli. Imma jiena applikajt għal xogħlijiet u għaluli point blank mhux se naċċettawk għax inti kont ma' xirka. That's it, Manuel. John, min ħaddingli raħal zibġa biex ngħidu hekk, spiċċajt fil-Kanada, imqar il-vastità tal-ispazju. Kelli nidra l-kunċett tal-ispazju u tal-ħin b'mod differenti. Issa, allura, la kellek tidradi riti jew marriġ bil-fors kellek tagħmilha. Dan l-ispazju, din il-vastità, jiena ma eċċi il-Kanada ma nistħajjel dan is-silenzju. Kif sapruħu fil-pożja tiegħek? Jekk sapruħu fil-pożja tiegħek. Sapruħu, Manuel, sapruħu f'diversi metafori naħseb, diversi metafori. Naħseb is-silenzju u within quotes il-void li huma żewġ kelmiet li huma kif jgħidu l-Ingliżi overused fil-letteratura Maltija naħseb, imma naħseb li hemm skop għaliex hemm skop eżistenzjali fil-kitba Maltija li hemm naħseb element qawwi ħafna fil-kitba Maltija eżistenzjali dwar is-silenzju u l-vojt naħseb jiena. U naħseb din il-forma ta' eżilju jew kella din il-forma ta' nuqqas ta' it-tensjoni għax il-kittiba li jikbu bil-Malti anke f'Malta huma attaċċati ħafna mal-lingwa Maltija. Imma fl-istess ħin hemm il-kritika valida dwar affarijiet li jiġru Malta hemm min hemm fil-gvern. Jiġifieri dina il-kritika ilha ssir ħafna. I mean, il-gaġġa publikat fis-71 u qablu ta' Alfred Sant li kien se joħroġ fil-gazzetti u waqfuh, dawn huma kollha kritiċi soċjali ta' Malta tas-sittinijiet u xekk, jiġifieri. U mbagħad hemm oħrajn, hemm tiegħek dak it-tieba oħrajn, jiġifieri, u anke fil-poeżiji hemm dal-element, imma mbagħad hemm dal-element ta' din l-element ta' kritika li mhux ħafna drabi mhijiex aċċettata, u mbagħad naħseb joħloq dan l-element ta' eżilju intern, u mbagħad jiġu il-metafori tas-silenzju u tal-vojt, naħseb, Manuel. Fil-bidu tal-intervista jiena qatt illi inti mal-qarrejja Maltin pjuttost magħruf il għaliex tkun hawn spiss u kittib prolifiku ħafna. Din hija l-aħħar mistoqsija, John, għaliex il-ħin huwa dak li hu. Kull darba li tiġi lura, x'inhuwa s-sentiment illi jaħkmek? U ħalli ma waqfekx, daw il-ħsus li ħoss kull darba li tirritorna, jekk sabur wieħhom fil-kitba tiegħek, kif sabur wieħhom fil-kitba tiegħek. Sabur wieħhom fil-kitba Permetti li tal-aħħar skużi. il għaliex fl-aħħar mill-aħħar jiena ma nistax ma niddeskrivix bħala emigrant avolja ħafna ġranet xhur minn tas-sena tkun f'pajjiżek. Ekku, Manuel, tinsiex, jiena emigrajt meta kelli 8 snin. Li wieħed ta' 8 snin imur mill-Mosta, l-qalba tal-Mosta qadima, triq Kassar u triq Gafa. Fejn kien hemm lajn jiġu n-nies
jixbru l-ilma fil-ħodu fil-rasija fil-barmil għax ma kellhomx ilma fid-dar tagħhom. All right? Ehm, U ħafna affarijiet oħrajn. Qed niktibhom dawk ukoll jiġifieri. Umbagħad tissib ruħek ħaddingli post ta' elf ruħ wara l-erba' kif tispiċċa l-iskola tal-gvern tal-primarja jkun hemm daqsxejn moviment u kien ikun hemm Ġiġi Babbas kellu daqsxejn ta' ħanut bar mal-Inter ta' dak Madonna u jien mal-Milan. U dak kien joħroġ bit-tlieta u nofs ibiħ il-pastizzi u mbagħad ikun hemm it-tfal tal-iskola, ġenituri jixtru l-pastizzi u daqsxejn kommozzjoni fit-triq il-kbira u mbagħad jitlaq u mbagħad sal-erba' u kwart baħ, baħ, ħaddingli, baħ. Din kienet esperjenza ta' migrazzjoni għalija u jiġifieri sewwa biex niftemu. Emma mbagħad hu ovvjament Montreal, eċetera. Yes, jiġifieri il-kidba dawn inevitabilment din hija parti li taġen lili xien. Rigward is-sentimenti li nħoss kull darba li niġi lura, issa ħankun sinċir, tan ġejt lura dal-aħħar 10 snin. Fl-2017 ġejt Malta 5 darbiet. Fuq xogħol, ok? Ġili għamilt 4 tim u niġi lura, ok? Tant ġejt lura illi din is-sensazzjoni li jkollok ċertu emozzjoni meta tiġi lura u ċerta emozzjoni meta titlaq, issa nellek il-verità qed tonqos. Qed tonqos. Forsi qed tonqos ukoll għax qed naċċetta aktar li xjaħt. Ġifieri, u naċċetta aktar ir-rieda li ok, kandi mut Malta, jekk kandi mutaw, immutaw. Case closed. Tifhem. Imma iva għal ħafna żmien kien ikolli din il-biża illi din forsi l-aħħar darba li ħankun inżur lil Malta. Issa m'għadniex naħseb daqshekk. Naħseb insomma. Imma jekk tgħidlix inħossnix Malti jew Kanadiż, ovvjament jien inħossni Malti mhux Kanadiż. Rabta ma' din l-art m'għandix. Speċjalment meta ġejt tal-konklużjoni u l-perswasjoni illi jiena qed ngħix f'pajjiż misruq. Meta jgħid il-Kanada u. John, il-ħin għafas, il-ħin għaddat għalment. Jina nishtiq nirringrazzjak ħafna tal-ħin tijak. Jina għandi ħin komdu, ma lilek. Nista' naqralek din il-qasira, waħda qasira ma hija 5 versi biss. Kollox sew. Ħanġib il-ktejjeb. Bħal ħaxix. Inħaraq il-ħaxix fuq il-bankini taħt il-kesħa u l-pis tas-silġ abjad. Inħarqet ruħi fl-uffiċċju ta' Bronfman Building taħt il-kesħa u l-pis ta' metafizika xefra. John, nirringrazzjak tal-intervista tal-eluq poetiku u koll. Nawguralek għax-xogħol li ġej, naf li għandek ħafna proġetti fil-fattuħut minnhom semmejtomna wkoll. Nirringrazzjak mill-ġdid u nieħu l-okkażjoni wkoll insellem lil dawk in-nies li qegħdin isegwu din is-sensiela mid-Dipartiment tal-Malti. Sensiela li tlaqqana ma' kittiba Maltin li emigraw u li komplew jikbu bil-Malti. Grazie Manuel. Insemmilkom.